Il-kuntratt tal-gvern għall-uniformijiet jistipula minnu nnifsu li fuq kull oġġett li jagħmel parti mill-uniformi tinżamm il-VAT. Għalhekk meta familja tixtri l-uniformi għat-tfal tagħha, apparti li tħallas lil tal-ħanut qed tħallas ukoll somma sostanzjali ta' taxxa lill-gvern. Il-lista li titqassam lill-ġenituri mill-iskejjel ftit qabel tibda s-sena skolastika tinkludi l-affarijiet kollha li t-tfal irid ikollhom bħala parti mill-uniformi u kemm hu il-prezz tagħhom. Minn ħanut partikolari għal polo shirt, P.E top u P.E shorts, qmis, qalziet, jersey, ingravata, tracksuit u blazer, il-kont jiġi €143 u 75 ċenteżmu. Total li minnu l-familji qed iħallsu lill-gvern kważi €22 VAT. B'dawn il-flus kieku il-familji jistgħu jixtru polo shirt, top u anki shorts tal-P.E. Għalkemm il-gvern jinsab f'pożizzjoni li jista' itaffi xi ftit l-ispejjeż tal-familji billi inaqqas jew saħansitra ineħħi l-VAT minn fuq l-uniformijiet, sena wara oħra il-gvern qed jagħżel li jibqa' idaħħal il-VAT minn fuq l-uniformijiet mingħand il-familji. U fl-istess waqt tal-aktar minn darba fl-aħħar snin, Lawrence Gunzi prova jagħti l-impressjoni li fuq affarijiet tal-edukazzjoni m'hemmx VAT. Issa vet fuq l-edukazzjoni, Dottor San. M'hemmx. U inutli tipprova tiżgiċċa minna. Ismani daqsxejn, u paċenzja bija. Il-Dottor San tissa wara li jagħmel dal-iżbal kbir, diż-żelqa kbira. Issa x'qed jgħid mela jekk tmur tixtri ingravata minn ħanut, tal-ħanut joħodlok il-vet fuq l-ingravata. Inti min trid titħaqaq tal-ikun.